ħarruba xieħa għaltli kif kibret u trabbiet u ftaħret kif minn fuqha ġrew ħin jażminijiet. Hawn kont u hawn se nibqa' bħal bieraħ u bħallum, bħal għada u bħal pitada, hawn norqod u hawn inqum. Inħaddar bla ma nejja, ix-xitwa ma tkidnix, is-sajfa nqas jaħraqni, arawni u tmissunix. Xentifiku taħħa huwa sirazzona silikwija. U sibu ħafna bnadi fil-gżejjer Maltin f'Malta u għawdex għax tikmel mod naturali. Jiena li l-Arab introduċew din is-siġra lil-Malta bejn is-sena 870 u s-sena 1900 wara Kristu. Din is-siġra hija siġra mediterranja għax tiflaħ għall-nuqqas ta' xita u tgħix għall-tul ta' żmien. Infatti, il-Malti jgħidlek xi ħdaqs ħarruba. Proverbju Malti jgħid, il-frott jieħdu wint, il-żebux jieħdu ħoliedek u l-ħarrub jieħdu ħolied ħoliedek li dan jindika li kif diġa għadna il-ħarruba tgħix għal tul ta' żmien. L-isem ħarrub jindika wkoll li tiss kapaċi tolli l-blat u tolli l-ħitan viċin tagħha. Ħarruba hija siġra indiġina fil-Vant, tant li nsibuha tistemma fil-Bibja fil-parabola tal-Ibn il-ħali. Hija siġra protetta mill-liġi u tinfirex bil-mod. Hija tinkber sal-massimu ta' 15-il metru. Il-ħarruba iddum 15-il sena sakemm tipproduċi l-ewwel frott tagħha. Il-ħarruba dejjem ser issiba bil-weraq ħodor. U l-wera il-eqqu tagħha jgħinuha biex tieleb il-xhur sħan tas-sajf. Insibu tipi differenti ta' siġar tal-ħarrub, minnhom selvaġġi u minnhom ikkultivati u tarafhom mill-forma tal-weraq. Insibu l-asli, l-aħmar u l-ġidri u tipi differenti minn ċiprus għalija. Jaff li teżisti siġra tal-ħarrub maskili li tissejjaħ bal u oħra femminil. Hija l-femminil li tagħmel il-frott u l-frott tagħha issejjaħ miżwet. Il-ħarruba tagħmel il-fjuri fl-aħħar tas-sajf il-bidu tal-ħarifa. U hija s-siġra maskili li tagħmel il-pollin biex tiffertilizza il-fjuri femminili. Hija tkun ħadra fil-bidu u tiġi kannella kulur iċ-ċikkulata fl-aħħar. Hija jkollha ż-żrieraħ fil-aħħar ta' wissu. Fatt il-qawl Malti jgħid f'San Bartolomew aqta l-ħarrub u żrat tew. Interessanti nsemmu li il-miżweb magħruf ukoll bħala l-ħobż ta' San Juan jew locust bean għax hemm studjużi jaħsbu li kien l-ikel li San Juan il-Battista kien jiekol fid-deżert. Ħaġa moħġaġa li tingħat ġew għawdex tgħidlek. Kamra fuq kamra u f'kull kamra hemm suldat. Is-suldat huwa
iż-żerrija tal-ħarrub. Fl-antik, iż-żerrija tal-ħarrub kienu jużawha biex jiżen id-dieb. Interessanti il-kelma karat, li hija kel tad-dieb. Ġejja mill-kelma ħarrub, karrub bl-Arbi, karrub bl-Ingliż. Mattu li t-tieni gwerra dinija, il-miżweb ta' ħarrub kien jisu ħafna tant li kien sors ta' jkemm minħabba l-fajr li kien hawn f'dak iż-żmien. Iż-żerrija ta' ħarrub kien jiġi midħun flimkien mal-kafè biex jiservi bħala preservattiv u l-kafè jiservi aktar. Ħaġa li l-Franċiżi jagħmlu bil-ġandar tal-ballut. Għalija il-miżwet tal-ħarrub jintuża biex isir il-ġulep. Il-ġulep bħall-għasel itaffi l-uġieħ fil-Grizmejn u s-sola. Il-karamelli tal-ħarrub. Dawn huma l-iktar popolari fir-randan u l-ġimgħa l-kbira minħabba li kien l-uniku ħelu li stajt tiekol f'dak iż-żmien. Il-miżweb tal-ħarrub qed jerġa' jieħu popolarità fl-Ewropa għax huwa tajjeb għas-saħħa. Mill-ħarrub qed isir it-tqieq u minħabba t-toma' qawwija tiegħu qed jiġi sostitut għaċ-ċikkulata. Ġo fih insibu il-kalċju, il-proteini, iż-żokkor u vitamini A u B. Min għalkemm huwa ħelu, xorta għandu inqas kaloriji miċ-ċikkulata. Xej ma jintilef miż-żerrija tal-ħarrub, iż-żerrija għandha gomma magħrufa bħala long bingham li fl-Unjoni Ewropea għandha marka ta' E410. Tintuża f'ħadd ta' prodotti bħal ġelat, ikel ta' trabi u ikel tal-annimali. Għandu l-benefiċċju li jinqas ir-rata li oġġett bħal ġelat jinħar u anke li jippreserva iktar l-oġġett. Dan il-prodotti jintuża wkoll fi produzzjoni tal-ġobon, salset u salami. Iż-żerrija kunet ukoll tittaqab u tintuża biex isiru l-kuruni tar-rużarju. Inħal li jiddakkar minn fuq il-fjuri tal-ħarrub jipproduċi għasel skur. Il-ħarruba tbagħtu wkoll minn ċertu martu teddit, eżempju l-moffa tista' tattakka kemm il-miżwed kif ukoll il-weraq.
Sfortunatament, din l-axar is-siġra tal-ħarub ġewwa Malta inlaqtet minn Mart ikkawżat minn ħanfusa żgħira li tattakka t-zokk speċjalment minn fejn jitlal il-mawż sustanzi. Kaġun ta' dan is-siġra tiddajjef u tmut. Minħabba din ħanfusa ikun hemm toqob fit-żguk u s-siġar ikollha preżenza ta' ċerta gomma li toroġ u hi parti mill-proċess. Tara nixfa fil-wera u f'partijiet tas-siġra. Anka l-ġriden jistgħu jattakkawha wkoll lizzok fil-passat it-tkuk kienu jinżebgħu bil-qatran. Għalkemm li kbar teddida għall-ħarruba u għall-bniedem u l-iżvilupp sfrenet tal-ħajja m'għaġla tal-lum, kemm huma żbieħ il-kliem ta' Ruzar Briffa fil-poeżija Quo Vadis fejn iqabbel lilu nnifsu ħarruba solitarja tħares lejn il-bidla tal-ħajja matul is-snin. Weħida fuq l-għolja ġeblija imbeda mill-qpija taħuta fil-qalb ħadranija tal-wiet, ix-xwejħa ħarruba matuba mit-toqol ta' snin qed tħares madwara ħatara l-għaġla tan-nies għaddejjin. U taħseb kemm huma maġlin, fejn huma sejrin għal dejjem bla sabar minn nieqas għal qabar dal-ħalja bnedmin. Fejn huma l-eruq? Qatlilhom ma trażżan il-bewsa tar-rieħ, qatlilhom ma tlajjem is-sħana tax-xemx. Għaliex ftit mistrieħ għalihom ma hemmx u l-lema biss tagħhom il-ħajja tas-suq.